marzu 63 ommi u missieri sena miż-żewġin. Forsi għax ridu, forsi biżball, qatt ma staqsejthom u dħalt fid-dettall. Issa m'hemmx tagħmel dak li sar tajt it-tor tagħhom twilid daqshekk mar. Qisu l-bieraħ kont għadni żgħir, il-ħajja qasira u tgħaddi malajr. Ħu dak li tista' ħu dak li trid għax taf tispiċċa u tibqa' bla ftit u ġejna biċċajt u morru biċċajt l-4 ta' Marzu. Oh what a